Fl-2020 l-emissjonijiet fl-arja jridu jonqsu, dan se jkun qed ifisser tibdil fil-mod kif it-trasport bil-baħar jopera b'mod aktar nadif, b'mod speċjali meta l-vapuri jittrakkaw fil-portijiet. F'intervista ma' One News, Bjorn Cassar-Simmons li kiteb teżi dwar it-tniġġis fl-arja ġenerata mill-industrija tal-baħar jinnota li l-aktar metodu nadif huwa shore to ship supply. Il-vantaġġ ta' din is-sistema hija li l-emissjonijiet jonqsu drastikament u dan minħabba li l-vapur ikun qed jieħu l-enerġija tiegħu mis-sors ewlieni tal-pajjiż. B'hekk dan it-tniġġis fl-arja jkun jista' jiġi kkontrollat. Dan il-metodu inaqqas l-emissjonijiet b'90%. Cassar-Simmons semma l-LNG li huwa alternattiv aktar nadif mill-heavy fuel oil. Il-qalba l-LNG ma jħux tant fit-tul biex jiġi implementat u kapaċi jnaqqas il-kubrit mill-arja bejn 90 u 100%. L-iżvantaġġ ta' dan huwa li attwalment mhux kull port jipprovdi dan it-tip ta' fuel. Filwaqt li l-konverżjoni għal din is-sistema għalkemm mhijiex faċli hija possibbli. L-istudju f'dan is-settur huwa kontinwu, però li l-emissjonijiet fl-arja jridu jonqsu huwa fatt. Cassar-Simmons spjega li numru ta' pajjiżi jimponu taxxi fuq vapuri li jużaw tip ta' fuel li jniġġes biex l-operaturi tat-terminal jinvestu f'sistemi li jippromovu arja iktar nadifa. Qal ukoll li biex jintuża shore to ship supply, il-vapuri jridu jkunu attrezzati għal din it-teknoloġija. Biex dan il-metodu jkun ta' suċċess, il-portijiet kollha madwar id-dinja għandhom ikunu attrezzati wkoll b'infrastruttura li tipprovdi l-elettriku lill-vapuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.